Charlene Magro hija mara bid-Down syndrome li tiddedika l-ħin tagħha b'sem attiv fil-komunità tagħha l-Fgura. Minn barra li tgħin diversi għaqdiet fosthom Puttinu Cares, anke billi ppreżentat attività li tellat bris l-istess fondazzjoni, hija wkoll ta' tisema fil-klabb tal-futbol tal-lokal fejn toqgħod. Tkellimna ma' Charlene propju f'jum il-mara meta żorna l-klabb li hi tant għandha l-qalba. Minkejja li huma bosta li jassoċjaw l-isport tal-futbol bħala xi ħaġa tal-irġiel, Charlene qed teleb dawn l-istereotipi. Tant li għal dan ġiet rikonoxxuta mill-Kunsill Lokali tal-Fgura kif ukoll li parti mill-Kunsill tal-Plejers ta' Fgura United. Onorata li ġejt magħżula mill-Lark il-Bonnici u firħana ħafna. Hawn Charlene mhux biss qalet kif tinsab onorata li tagħti sema f'dan il-klabb, iżda wkoll qalet kif illum il-ġurnata ġiet parti mill-klabb. Jiena probablement qiegħda mal-Kunsill tal-Fgura wkoll u għedu ħosni onorata li ġejt bardi minnhom ukoll. Hawn hija stqarret magħna li l-isport ifisser ħafna għaliha. L-isport is my hobby. Tkellimna wkoll ma' Amy Zammid, żagħżugħa ta' 18-il sena li tkellmet dwar kif hija ġobha ħafna l-isport tal-futbol u f'jum il-mara stqarret kif hija tagħmel dak kollu li tista' sabiex mhux biss tkisser dawn l-istereotipi iżda wkoll tgħallem lit-tfal li kulħadd għandu jingħata l-opportunità. Jogħġobni ħafna l-futbol u nixtieq li forsi n-nies jinaħħuha minn moħħhom li l-futbol bil-forsa għall-irġiel u hekk jiena nagħmel minn kollox biex anke tfal ngħidilhom li l-futbol mhux tal-irġiel biss ukoll tan-nisa. U li nħobb ħafna l-futbol, li mhux kulħadd ikollu l-opportunitajiet biex jagħmel il-futbol bħala nisa.